Partit fl-oppożizzjoni nmexxi minn politiku ġdid b'idejat friski u ta' fejda ċittadini kontra partit fil-gvern li huwa skjaf tal-iżviluppaturi potenti u li huwa biss laburista fl-isem. Dan huwa l-mod qawwi u dirett li bih tkellem l-eks kunsillier laburista Desmond Zammit Marmara f'opinjoni pubblikata fis-sit Newsbook b'reazzjoni għall-aħħar diskors tar-replika tal-budget mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u l-andament politiku preżenti. Zammit Marmara saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ġab miegħu mewġa ta' entużjażmu u ottimizmu. Apparti hekk l-eks kunsillier laburista qal ukoll li Alex Borg laqtu bħala kellim tajjeb u li dejjem ikun preparat sew, politiku li jifhem tajjeb is-sitwazzjoni politika preżenti u l-problemi u l-isfidi li qed jaffaċċja pajjiżna u li ser jaffaċċja fis-snin li ġejjin. Desmond Zammit Marmara semma kif il-korruzzjoni fil-ħajja pubblika u n-nuqqas ta' governanza tajba qed jinkwetaw lin-nies u spjega kif gvern laburista letteralment rema l-prinċipju tal-meritokrazija. Bl-eks kunsillier laburista jisħaq li Alex Borg lest li joffri ċerta soluzzjonijiet ġodda u li jirrikjedu kuraġġ, dan apparti li jemmen li Alex Borg jinsab lest jaffaċċja l-isfidi b'kull mod possibbli. Intant, Desmond Zammit Marmara ġab ukoll eżempju tal-abbozz ta' liġi mressaq mill-Partit Nazzjonalista biex id-dritt ta' ċittadin għal ambjent san ikollu ħarsin sħiħ tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'iżvilupp intelligenti u b'komunitajiet sostenibbli fejn insista li huwa ċert li dan kien ser iwassal għal Malta isbaħ għal kull ċittadin. L-eks kunsillier tal-Labor iddeskriva dan l-abbozz bħala għodda b'saħħitha għal pajjiż li ġiet miċħuda mill-Gvern Laburista bl-iskuża tal-passatempi u d-delizzji, tant illi timbra din il-mossa min-naħa ta' Roberta Bela bħala vili ħafna meta tqis li jrid jibqa' għaddej bil-liġijiet tal-ippjanar. Desmond Zammit Marmara saħaq l-elezzjoni ġenerali li jmiss hija kaxxa magħluqa fil-waqt li għalaq billi faħħar lil kap tal-Partit Nazzjonalista u l-mod ġdid tiegħu ta' kif jagħmel il-politika. Fil-kitba tiegħu huwa kundanna lil Partit Laburista fil-Gvern u saħaq l-unika ħaġa Laburista li għandu l-Labor huwa biss l-isem.